Numru sabiħ ta' nies inġabbru quddiem il-Qorti fejn saret Velja l-ġurnalista Daphne Caruana Galizia li ġiet assassinata 4 xhur ilu. Għal din il-Velja kien hemm numru ta' kelliema fejn sostnew li għalkemm għaddew ix-xhur baqa' ma sar xejn biex insibu min kien il-moħħ wara l-qtil tal-ġurnalista. 4 xhur ilu għal ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar, Daphne Caruana Galizia nqatlet permezz ta' bomba impoġġija mal-karozza li kienet qed issuq. Intant, hekk kif kien irrappurtat matul il-jum, tpoġġew ritratti ta' Raymond Caruana u Karen Grek, kif ukoll Domin Kumintov fuq dan il-mafkar. B'reazzjoni għal dan, familjari ta' Raymond Caruana, in-neputi Stefan Caruana, għalli bħala parti mill-familja Caruana jinsapurtat b'dan il-ġest u li żgur ma sarx bl-appoġġ tal-familja. Għalli l-familja tiegħu ilha snin tistenna ġustizzja. Familji li qed ibatu ilhom is-snin jistennew. Stefan Caruana temm jgħid li l-poplu qed jistenna li ssir ġustizzja vera.